Nilqawkom għal-ġimgħa ta' Gourmet Challenge, programm ta' tissir fejn se niltaqgħu ma' żewġ partiċipanti li se jikkompetu kontra xulxin fis-sfida ta' tissir. Fas-soltu tul-partiċipanti għandhom 30 minuta biex isajru żewġ platti u fl-aħħar tal-programm il-ġurija se jduqu l-platti u jgħidulna minn hu r-rebbieħ tal-programm tal-lum. Il-ġurija tagħna huma x-chefs Frederick Gray u Alan James Gray. Hello. Żewġ partiċipanti tagħna llum huma Raisa u Jais. Araw naqra. Le. Ija, naħseb. Carbonara. Lasagna. Lam. Naħseb li l-parmigiana għambas. L-inqas. X-maħabx l-aubergines. Ġobon. Il-melħ jew l-butir. All I need. Naħseb xaġa ta' Céline Dion. Naħseb la Brincanta. Naħseb. Kieku ta'. Ma nafx, naħseb. Ma nafx, naħseb insajjar, Mr. Jusle. Għax ħadd ma jaf. Birra. Imbit. Hello. Mielaħ. Ftit, ija. Ir-rebbieħa tal-programm tal-lum se tieħu magħha voucher ta' 20 euro grazzi lil Deakle House, sikkina professjonali mill-Catering Center, kif ukoll żewġ vouchers ta' 50 euro grazzi lil The Chef's Table u The Journey Monte Cristo. U l-ħames ingredienti prinċipali li għandhom jintużaw llum huma il-kustilli tal-ħaruf, krema friska, ġunġlin, sweet potato u pistacċi. Mela, għandkom 30 minuta biex issajru żewġ platti, 3, 2, 1 u l-ħin jitlaq issa. Good luck! Good luck! Mela! Għalli bżonna fit-tejni, eh? Mela! Nejnek, nejnek, għajatli u nejnek. Mela, Jais, zder l-ekint mill-ingredienti. Onestament, għatma sajjart lemb u laħam nibżan sajru ftit, ġifiri, naqra, taf kif? Ma għandek xie pjan. Eħe, għandek pjan. Għajdin la naqra. Għalissa, ovvjament, il-sizin jajtu bil-bżaru melħ. Għanitfa, ovvjament, jissilja fil-żejt. So, għaniprofa dan li kun jaħraq. Sorry, għatlek. Għala, għatkom. Kom għaxin għati għaf. Għatibda t-sraqlek. Għanissiljaħ fil-żejt. Umbat, ovvjament, għantella sos, għanifof t-tżajra fil-forno, għan għamil il-pistaccio krust. Fil-pistaccio, umbat bil-krema għan għamil t-tżajra sos, u għandi u koll sweet potato għan għamil għamax. So, dakul pjan, naħseb. Rajt, għalini. Għandek il-ġunġlin. Il-ġunġlin. Ġifiri, tittara fejħad daħlu kollox ma smajtek. Issa, l-ġunġlin jom għal-patata. Jow l-patata, jow uja sanaraw. Jow għal-krust. Jow nistaw koll. Jow għal-axħar, ġifiri. Għamlu fejtri. Sanaraw. Raisa. Nista t-niprofa nifem il-gas. Għajdilna naqra hija. Għaraw li għandkom n-nessa, Raisa. Ekstil, Modo, fetni xalwi għed biħor. Orrajt. Intfejti ħela jgħat. Mela, jina minn t-zejt, għan għalli ftit il-laħam. Id-deċidejt li namel il-laħam b'naqra krema, naqra mbit, naqra mint. Li kien id-dawni ftit minuti għan itfa, għan għaraw xinu ġej. Għan t-fistati minuta. Naħseb jek taħdew. Għan ċekja li mxie maġdaqqa. Jek ma tellifni ġdi. Għandek minn li kħan. Ehi, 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 ehi,
Less talking. Et osserva le, Jina taf nibza mill-laħam, ma nkunx naf biex kien sar il-laħam. Nkajjena, bel-żanja. Jina għalija ġew kannella, ra, għalija saru. Imma ġewwa. Aħjar tuħsi bil-patata, bifta jitilu le kelma. Xna għamel? Importu da bħu s-sittija għizzi. Jarrama. Għana f-temna li jerbaħ min jerbaħ u ma nafx se terbaħ jew whatever. Għaxħalti s-sikkina, s-sikkina n-għodajina, mxek temna z-dax jistajna. ċini firri tuħu s-sikkina. Il-bawċer, zu għek tuħu t-naqsmu. Eħ, s-sikkina naqsmu, għan tuħu l-naqsmu. Jgħar, mela mux efer da, efer da. Għarri, xie mx tkellim nħajin ħar u li. Kif għan kun naf li sari? Bistatej! Jek ma tkun xċerta, ċkħan? Better safe than sorry. Nissan buħu, ma' le? Uħaħa, mela.
Mela, xed namlu, xed namlu sabi? Ma nafx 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 Issa, imbitlu krema lew. Umbat, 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 il-krast. Sui, patajt u l-lejt il-ftin, da xil-ħini jati għafas. Għalmin. Għalajt għalajt, senna, over and out, ta' xieħ. Jidju, imma naftajt, l-raġel jisimaw jajt, jtemel il-salsa. Jaj, jem kelma, xtajdila. Kompli, kompli. Importanti li tritt jirreduce jaxsew, għax inkella jibqa lek l-alkohol jinti jemnej. I'm going to go to the house. Ima donna waqt li l-imbatu. Frederick, kif għaddej xoħ? Frederick, jek joġbok, ta' tejni xħafna. Għax dik ġaħ? Bix kazin, nitolbu, raddejti sali biex jisiru daw? Mux ħajsiru. On the chance, on the chance, on the chance. Daw! Jiet, jom ċaħ. Ta' vera, sissa. Oh, yes, Raisa. Yes. Issa. Xinti, kola? Għafet namlu. Daw, tolbo papapa. Patata. Attenta x-tweġġa, ma t-tresaqċi jenna. Ejje, brava. Ejje, drejn, jadek il-patata ħatibda taqli. Għaxi nibżali minnar. Frederick, ħalli jela, ħassajja. Duqta. Alright, sa tamen bija l-patata. Issa, nneħila l-movja u ħan għallija. Naqqa, batera l-flavor. I'm going to go to the next one. Għavwej. Li jrid nitfaktar krem. Mela sa wasalħin għal-buttuna tal-isfidi. Mela, ħatibda dur rota u malli nafas il-buttuna ħankunu nafu x-sfida ħajkolla Jais. Lessa Jais. Jina li għattu 5 minuti ma ta' fisli l-kuke. Issa tar xinu ġi għalikom. 3, 2, 1. Ħamsa flinja. Mela, Jais. Għana għamlulek daqxej ta' blind tasting. Ok. ħana għaw kam minti tajba. Kif taqta ħames minn daw l-ingredienti tajbin, ok? Minn daw bżur ma nafiex. Mela, għalan għandu l-ingredienti Jais. Good luck. Mela, Jais. Għandek il-blindfold, ċitti għaf il-sajjar. Għamel kollu bax, tajb jad bax. Blindfold, please. Daw, daj, fux ħajnħad u? Leħi għajnejk, jek joġbok. Għandilaj, lex jisħajnħad. Mela, ħanibdew, all right? Sa' kemm edha bajnija malu. L-ewwel ingredient. Ma titfaxxejt li kien. Tiftaħar eħi. Ovvja. Yes, one. Yes, one. Ċittata ħamsa, okay? Tu, tiftaħ. Ix li ħatfu hekk nagħmel jien. Mhux biċċart. Allora, resta jgħidu li. Naħseb. Ta' ġunġili. Wej, yes. Yes, snin. Għadġel, ġaja, xa t-tek-tek tijak. Open. Għet jinħarra. Ta' dama. Ej. Tri. Two to go. Kif kollu xkob. Open. Da xinu? Jua dil? Dil. Dil da? Ejja. Yes. Issja?
Tal-aħħar. Tal-aħħar. Ħaddek waħda tqila. Mhux ħażina. Le, iftaħ. X'taħseb? Din li doqthom ma wara x'inhu, madwar naħseb li jagħmlu l-pana kotta jew hekk tista' jkun. Inti ingredienti ieħor? Eħe. Għajdilna x'kienha l'hemm? Għall-minbil. Issa sibtu tal-pana kotta. Iftaħ. Daqsi. Ejja se tinħarra. Jo, Manchester sauce, xi ħaġa, jo dak tal- il-garlic sauce. Garlic sauce, yes! Okay. Well done. Kont ħajlek ma nsejt. Well done. Jekk nistax. Proset, proset. Thank you, Alan. You're welcome. Mala. U issa jmiss lil-Raisa. X'inhu ġej? Kieku taf. One, two, three. Taħlix ħin. Mela Raisa. Fil-kabur ta' warajk hemm pakket marshmallows. Tittajix nagħmlu malik. Tisit daħħal ħames marshmallows bħal hekk. U bej kull waħda tajt il-kelma gourmet challenge. Ulti taħtar lilha di. Ulja tajba. Le, fil-kabur diż-żgħir. Dan? Ħamsa f'daqqa hemma. Marshmallows fejn? Furkettan, dekra. Hemm pakkett. No. Oh, all right, fil-ħieħ, sorry. Sittom napkins. So, wahda gourmet challenge. Iddaħħal tnejn. Gourmet challenge. Un titħares li l-kamera, importanti. Ħamsa, li tinnom. Ħamsa f'daqqa. Gourmet challenge. Ħamsa? Għattilkom nina nixra. Għalekka. Ħares li l-kamera. Gourmet challenge 1. Gourmet challenge 2. Jo, dak il-garlic. Gourmet challenge 3. Kanara. Unu fu. Ara spice. Hey, ara. Unu fine spice. Is that one for the luck? Waħda tal-aħħar. Hey, ara mistiq. Dit toħadu ħana tal-ħar. Issa. Nikolo. Tisaw tkomplu s-sajlu. Nice one, nice one. Proset. L-aħħar 10 minuti. Ġejja l-pressure, mela. Ix baqalkom, Raisa, għajdilna. Lejna, da tajjeb, ta? Is-sos, I'm not happy. Duq us-sos, ħalli t-għaddasja. Il-qas duqtu. Kif ti tissajjar tajjeb? Kif ti tissajjar tajjeb? Għaxin, bejt nikol il-pistaċċo użajnkom il-verita. Għan it-tawwal fiħ, għan għan għan. Sa' l-aħħar 10 minuti u ma nafekx. Tlaqna. Tini għan. Għan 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 Nes, sos mux il-għadżonni, ma, daq, fejt il-tajjeb, fejt il-fur. Bżejt, kollu zejt. Ħana millu s-sos, ta. Għattajt il-mut ħanajnek, sinni ta. O, l-attenti għafek t-tajja Raisa. Għattajt il-mut preferenti. Nina bibżon xaħġa topping fil-sos. Ejjj, daq għattajn li jila. Sabiħa. Il-mint użajtu. Il-mint kollu użajt, anka il-dak. Għal-ġan fejt ismu. Għal-ħana, għal-ħani! Top. Għandi bżoċ għal-ġan fejt ismu. Issa jena, għax ħana għamil li kujni inti l-forni t-filu, unħalli ħek. Għal-ħan, Etjoż, bok iċxola! Simple stunning! Għet faħan fija, ġindira kollox ta'? Yes! Għessi għu l-ek, l-għat tuża t-teknika tijaj.
Għani klirja. Vera, dik il-teknika tija, għax minn fuq il-rajta. Sabiħa, għaw. Għax għal għagħa, ekku, sejna l-bosta soldi minn għattakka. Ma' importanti li tkun imtajja għalek għal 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 Fil-patata, fejn trit. L-importanti għan zinni. Mela, jiena għandi bżon. Dan għandi bżon. Għan nikli għan. Għan naqra u għekka, jissa għan bat nizbara s-sawara. Reġa, telefon. Ashar sekondi. Ashar sekondi. Yeah. Hey, arana ashefo. Let's stay to play lento, well done. U challenge to spiccia. Ah, voilà. Għamilt vera, għamilt. Tanna għani xan del buti ruzet. Għamilt xendu għad. Le, samma ta' għara, mitbicċa li kubicċa li għara. Sibt fina, volja għak challenge. Kelkom zewċ assistenti tajbin ma' kom illu. Vera, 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 thank you hafna. Mishe. Għax nitalmu, I mean. Yes. Vera, kallibna. Alrighty. Naħseb, u, I mean, taf kif li kerħarex tajjeb. L-għandi li kell fil-plat, hemm ċanse. Super proud, għax vera, I mean, kienet vera sabiħ, u naħseb li queen. Top, għax jina dejjem kilt minn taħt idea, għanda passjoni għad tisir. Eħe, jiena stajt, forsi nħalli għana għatuqot aktar wara li ħriġta mill-forn qabel ma qattajta, għax kif qattajta, ovvjament tant kienet ġusi li tittirħide. Jiena eħe, is-sos, rrit nitfi ktar ilma, ma konċ naf li jekk nitfalu ktar ilma, s-sos ħajjiġi ktar maqud u tajjeb. Mela sos għal-ħin li iż-żewġ chefs idu l-platti u jgħidulna x'jaħsbu. Ħatibdew bil-platt ta' Jais. Mela, presentation. Stunning. 10 out of 10. Vera eleganti. Eja, kienet taf kienet għamelu, kienet pjan. Jisu platti għaj dan għara ħinek. Yes, Jais. Kiko kallu zjat sos. Ovvijament kien kun 11 out of 10. Kifet tinti u għafżajt nas ma jgħidin jena. Is sos. Kiko kien naqrik tarran jgħu tamlu għasajt u t-tfaw fuq. Mala. Allora 8 out of 10. Stu, eh? Il-patat vera ħatti ċirna laħħa tamlu. Il-kenelzu. Ħafna, ħafna, ħafna. Mela, mġiġ dejde, għanda l-patatej. Mil-ħaruf ta'. Mela l-ħaruf. Jena ħob n-kombina kollox, xerti, għana għara. Ġdej li kalla mil-ħaruf. Il-ħaruf, sejżinjat perfett, il-krast bellezza, un-sajjar perfett.
in my opinion, tajjeb ħafna. M'għandix xi ngħid fuq il-ħaruf, il-sweet potato jonqas ftit seasoning. Imma it's nice. Ħadduq il-basla għax naħseb għadha naqalura. Naħseb għadha naqanejja. Frederick, x'taħseb inti? Għajdilna naqra. Ma najdix. M'hemm xi tajt. Tajjeb, qed tagħmel komplin. Kompli, kompli, kompli. Il-basla? Bellezza, very well done. Għall-nofsija, eccezzjonali. Proset, Jais, eh? Thank you, thank you. Mela, naddu għal-platta Raisa. Well done, keep it up. Ettimza. Oh, hey, come on. Oh, hey, yeah. La presentation non va a matrea, ne c'è. Le, le, na, nice as well. U dan msajjak bis-sos, is-sos naqra splittjat. I think we have to taste. U naħseb il-lem kieku tagħhom iżjed kulur kienu jiġu jiżbaħ fit-tajla. Sweet potato vera fija flavor. Is-sos. Il-lem qiegħed għalja tajba fil-bidu. Qiegħed it-tajla qed ikun jaħraq sew. Għax baqa għalek isu molli. Tifhem? Dik biss. Pink inside. Imma msajra tajjeb, seasoning fija. Patata tajba. Is-sos tajjeb kieku kif bidjat. Froset. Un very nice. Għax vera tradizzjonali, jekk bil-yoga, tu u. Mux li tal-ħaġa restaurants, jew hekk. Daqshekk daqshekk. Dik innaqra sir hekk li rittek fil-bidu l-qalja taħsdu. Ma top. Top. Għalkemm dejt tajt li ma tafx. Sajjar. Mela, ħana nifqa 6 sekondi biex jilqu jiddeċidu minn ħajba. Vera, proset. Mela, għaw taqsa għu l-platt il-rebbi. Ok, l-esti biex tkunu tafu minnu l-Gourmet champion tal-lum. Yes. Yes. Three. Yes. Two. One. Rebbi ħajja. Ola. Vera, platt tempo. Kieku kellek il-ħin, u l-basra sajjar tara iżjed u raffajiet kien ikun ta' vera. Thank you. Ma' bidjana. Roset li Raisa u kol. Thank you. Tibħajjar ta' għu ta' maġi part-time? Għandam għu bidjina. Jo, ġobni ħafna, vera ġobni. Thank you very, very much. Thank you. Wasalna fi smi program juhur ta' Gourmet Challenge. Għal-ta' informazzjoni fil program zru sit ta'na gourmettoday.resfiz. Jow sibuna fuq Facebook Gourmet Challenge. Għawkom il-ġimgħa d-dieħla. Bye! Uwija, mhux xorta. Għamilna hekk. Thank you.